Daniel Muka, wieħed mis-suspettati tal-qtil id-doppju ta' kopja f'taslima f'Awwissu li għadda, talab il-Qorti biex ikun jista' jżur lill-ommu li qed tmut u tinsab rikoverata fi SPTAR f'Malta. Il-Maġistrat Nadine Lia qalet lill-avukat tal-Albaniż biex jagħmel talba formali lill-Qorti. Il-Maġistrat qalet li l-prosekuzzjoni trid tkun innotifikata b'din it-talba u tingħata żmien biex twieġeb qabel ma tkun tista' toħroġ l-ordni. Din it-talba waslet fit-tmiem il-kumpilazzjoni li komplet tinstema' il-Ħamis filgħodu. Il-Qorti perseduta mill-imħallef Francesco De Pasquale ċaħdet it-talba ta' Norman Vella li hu ma kellux il-kuntratt imġeddet mal-PBS minħabba diskriminazzjoni politika. Fl-2013 kien ippreżenta rikors quddiem il-Kummissjoni dwar l-impjiegi dwar dan il-każ li ma talba kienet ukoll miċħuda mill-Kummissjoni u li għalhekk kellu jerġa' jmur lura fl-impjieg tiegħu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, fejn hu preżentament qed jaħdem bħala assistent prinċipal. Fl-2012 Norman Vella kien intalab mis-sur Anton Attart li dak iż-żmien kien il-kap eżekuttiv tal-PBS sabiex jirritorna fil-Kamra tal-Aħbarijiet bħala ġurnalist, filwaqt li wkoll kien jippreżenta programm ta' ġrajiet kurrenti.